Il-President tal-Aqda Repubblika Robert Akulina rib Bernard Grech u l-istrateġisti tiegħu għajjar faxxist lil kandidat nazzjonalista fuq Għawdex Alex Borg. Hu id-deputat nazzjonalista Karol Akulina wieġeb lil Borg wara li dan tal-aħħar ikkundanna u kritika lir Repubblika hekk kif tas Civil Society Network li jkunu fil-protesti ma' Repubblika ħarġu jeddu lil kap nazzjonalista Bernard Grech li se jiftħu partit ieħor li jieħu post il-Partit Nazzjonalista. Borg qal li tar-Repubblika u tas-Civil Society Network huma relevanti fil-ħidma tiegħu. Għal dan id-diskors, hu Karol Akulina sejjaħ dak li kiteb Borg bħala attakk b'sentimenti ta' attitudni faxxista. Qal li dan ma tistax issejjaħlu mod ieħor fil-waqt li lejn l-aħħar tal-messaġġ tiegħu fuq Facebook, Robert Akulina li sa ftit tal-jemilu kien flaqa ma' Bernard Grech u tmexxija nazzjonalista biex tiġi diskussa strateġija politika qal li dak l-esprima Borg mhux xejn ħlief faxxiżmu. Nies qrib il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista f'Għawdex qalulna li Alex Borg mhux kombinazzjoni tkellem hekk għaliex huwa rid jiftaħ attakk fuq il-kandidati rivali tiegħu fuq it-13 distrett, id-deputati Chris Said u Joe Ellis. Tal-aħħar huwa saħansitra avukat tal-Aqda Repubblika tant li kien fetaħ il-kurela biex jitfa' soldat il-ħabs fuq allegazzjonijiet li nstab li ma kinux minnhom. Dan fil-waqt li Said huwa deputat ieħor tal-Blue Heroes viċin l-Aqda Repubblika. Intant il-firda fil-Partit Nazzjonalista kompli tintensifika f'dawn l-aħħar sigħat wara li kollox beda minn allegazzjoni rapportata mis-sit Lovin Malta. Is-sit rapporta li l-ex kap nazzjonalista Adrian Delija kienet jibgħat il-messaġġi lil Jorgen Fenech waqt dibattitu parlamentari dwar il-kumpanija 17 Black li s-sit tagħha sar magħruf li hu Fenech innifsu. Għal dan ir-rapportaġġ Delija fetaħ libell lil Lovin Malta u ċaħad dan filwaqt li komplet tikber il-pressjoni fuq Bernard Grech minn nies qrib tar-Repubblika fosthom Chris Said u Beppe Fenekatami biex Delija jitwarrab u saħansitra lanqas ikun kandidat nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Intant fl-isfond ta' dan il-ġlied kollu, l-avukat tal-Aqda Repubblika u ieħor li ħadem u kiteb favur Bernard Grech u kontra Adrian Delija fetħilha kontra l-kandidat nazzjonalista Awċi Alex Borg. Fuq Twitter, Andrew Borg Cardona kiteb li xtieq li kien jivvota f'Għawdex u bekk żgur ma kienx jivvota għal Alex Borg li sejjaħlu ġifa.